San Valentino, f'pajjiżna se jsir kunċert li għalih hawn stennija kbira. Mużika ta' snin 80 u design illi se tkun fiċ-ċentru ta' kunċert li se jagħmel il-kantant ewlieni ta' Modern Talking Thomas Anders li se jkun qed ikanta l-aqwa suċċessi tiegħu f'kunċert fl-14 ta' frar fl-MFCC f'Taqali. Net News kellem ma' Peter Aġus li huwa wieħed mill-persuni li qed jorganizzaw dan il-kunċert hekk kif issa isiru l-aħħar preparamenti biex pajjiżna jilqa' lil Thomas Anders ta' Modern Talking. In-nies qed jistennew xi ħaġa fantastika kif qegħdin jaraw ukoll hawn spettaklu ta' dawl minnhom fih. Aħseb wara meta ovvjament joħroġ l-artist on stage bil-band tiegħu xi spettaklu n-nies sejħdu peċir bih ġifieri u ħajparteċipaw żgur għax id-diski kollha jafuhom in-nies, jiġifieri ħatkun xalata ta' mużika. L-iktar siltiet popolari tagħhom jinkludu You're My Heart, You're My Soul, Sherry Sherry Lady, No Face, No Name, No Number, Brother Louie u aktar li kollha mistennija jinstemaw matul is-serata tal-14 ta' frar fl-MFCC. Fis-6:30 se jibda jdoq DJ Alex Grek. Ovvjament ħajdoq diski ta' żmien 80 ta' dik l-era biex jqajjem l-atmosfera, l-vibe. U mbagħad ovvjament fit-8:30, ġifieri għandu satej jdoq Alex Grek, fit-8:30 joħroġ l-artist on stage bil-band tal-Modern Talking għal spettaklu ta' siegħa u nofs. Sorpriżi għandna xi ħaġa mhux se niżvela, però xi ħaġa nista' ngħid hija biex inkomplu nsebbħu l-atmosfera li se jkun hawn se nżidu dik xi ħaġa illi n-nies jieħdu peċir biha żgur, imma aħjar naqafaw, ġifieri imma se jaraw spettaklu ta' xi ħaġa oħra n-nies flimkien mal-artist u mal-band u se jkun xi ħaġa verament sabiħa. Intant skont ir-regolamenti tal-Gvern il-persuni li jattendu għal dan l-avveniment iridu jippreżentaw ċertifikat tal-vaċċin biex jitlu fil-post dan jeskludi tfal taħt 12 sena.